Qabda mhux tas-soltu minn uffiċjali ta' dwana wara li van mimli lob pirotekniku inġib Malta minn sqallija fuq katamaran tal-passiġġieri. Il-van b'reġistrazzjoni Maltija u misjuq minn Malti qajjem is-suspett tal-membri tat-taqsima tal-infurzar ta' dwana għax der li kienet qed tinġar xi merkanzija. L-uffiċjali ta' dwana waqfu staqsew lix-xufier jekk kienx qed iġorr xi affarijiet li jeħtieġu jiġu dikjarati lid-dwana. Għal din il-mistoqsija x-xufier wieġeb li m'għandux x'iddikjara lid-dwana għaliex kull ma kellu kienu imħadet u twapet. Mhux konvinti l-uffiċjali ta' dwana intensifikaw it-tfittxija u taħt numru ta' mħadet sabu 9 kaxxi, 2 xkejjer u 2 bagalji mimlija prodotti pirotekniċi. Fi-starija ta' dwana ntqal li b'kollox dawn kienu jammontaw għal 4182 biċċa tal-lob tan-nar. Id-dwana dit il-każ fidejn il-Pulizija li avżaw ukoll il-Forzi Armati u l-Maġistrat tal-Assa u nfetħet inkjesta. Ix-xufier u l-passiġġier li kellu miegħu ġew arrestati filwaqt li l-van inżamm l-aktar investigazzjonijiet. Il-prodotti pirotekniċi ġew trasferiti għal post sigur.